Naħseb illi l-opening ta' Valletta 2018 għalkemm dak iż-żmien jiena kont għadni m'iniex impjegata għax tħalt 3 xhur wara, però naħseb illi dik is-serata tibqa' f'qalb il-Maltin kollha. Il-minuta tibda issa. Stephanie De Bono, uffiċjal eżekuttiv tal-marketing għall-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Stephanie, kif iddeċidejt li tibda tibni xogħolok u l-karriera tiegħek fl-arti u fil-kultura? Waqt Valletta 2018, Kapitali Ewropea tal-Kultura, li kien xogħol għal qalbi immens u eventwalment il-Fondazzjoni Valletta 2018 inqalbet fl-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u jien ovvjament bqajt hemm u llum il-ġurnata ilni 8 snin naħdem f'dan ix-xogħol. U bħalissa fuq xi qed taħdem, Stephanie? Bħalissa qed naħdmu fuq l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Valletta Local Food Festival li jittella kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u l-Malta Food Agency fejn niċċelebraw dak kollu li hu Malti fejn tidħol il-kċina, ġifieri niċċelebraw l-ingredjenti Maltin, l-affarijiet kollha li huma parti mill-kċina tradizzjonali tagħna.